Nilqakom għal prime time illum l-aħħar jum tax-xahar ta' Settembru, ġvera dan id-19 tas-sena 2020 jaqla' illum għada l-ewwel ta' Ottubru nibdew xarf l-imkien għada inkunu magħkom ukoll fl-erba' kwart ta' ran nofsinhar bl-edizzjoni ta' prime time preview mbagħad fit 8 kwart kif tafu tajjeb u kif drajtu tajjeb inkunu qegħdin magħkom bi-prime time mit-tnejn sal-ġimgħa. Fakkarkom li minn hawn u ftit ieħor kif ukoll għada l-logħba tagħna kontra 30 sekonda biżvolta ġdida għal dan l-istaġun il-ġdid fejn il-jackpot tagħna huwa fi flus cash kif ukoll tajjeb li ngħidu li il-jackpot qiegħed jitla' jew kellha jinżel jiddependi kollox mill-ammont ta' jackpot li ssibu abbinat mas-setta domandi li tażlu intom. Biex tilabu miegħi fil-ġranet li ġejjin kull ma tridu tagħmlu għal tibatu SMS fuq in-numru 5061210. Isimkom kun jomkom il-leta huwa biżejjed. Il-mistieden tiegħi llejla, attur li ħafna drabi l-karattri li jinterpreta ma jkunux il-favoriti mat-telespettaturi. Nilqa' miegħi lil Jean-Paul Schwiereb. Ġan, nil-ek, għal-prime time, s-sada kumu daruħek, laqek naqra manel il-kelba tijera bħalissa dik. Marriċin tal-lifa ma għedha l-ex. Ma tajb li ngħidulkom, għara ngħidulkom naqxa ħaġa ma wara l-kwinti. Qabel ma bdejna kienet imqaj Manelli u beda jżejjel biha Ġan u bdiet tieħu gost, imbagħad kif telaqa qabdet tinbaħ. Qabdet tinbaħ. Issa naħseb ħadha għalija u raqdet. Ħażin, ħażin. Ġan, għandu bżonn ftit dettalji sa biex inkun nista' nirreġistrak. Issa mu kun jom. Jean-Paul Schwiereb. Jean-Paul Schwiereb. Data ta' twelid? 25 ta' Wissu 1978. Iġifieri Wissu li għadda laqt 42. Eżatti. Mhux hekk 42. Fejn inti mwiela, Ġan? Imwielet Santa Venera. Santa Venera. Residenti? Kappara. Kappara. Professjoni? Head of HR, nuħsib kumpanija tal-HR. Head of HR. Però minħabba l-karriera tiegħek ta' attur, ħafna mit-telespettaturi jafuk, però jiena kurżità waħda għandi. Għalfej ħafna mill-karattri li jkollok ma jkunux favoriti mat-telespettaturi? Jiena dejjem ninsaqsi l-istess mistoqsija għalfej niġi audition tal-dejjem l-istess tipo ta' karattru jew karattru antipatku jew karattru li ħafna mill-ġiela għalwilek iġviri di. Ħafna ħafna llum il-ġurn ara fil-bidu ma stajċ jisna aċċetta. Mbagħad ovvjament tibda tinduna li jekk qed tirċievi dan it-tip ta' feedback, sinjal li naħseb forsi qed nagħmel xi ħaġa li n-nies qed jemmnu li dak il-karattru huwa hekk. U tiġri ħafna tamma din il-biċċa ta' le, tiġri, ara, speċjalment f'TV series li kelli qabel kienet tiġri ta' spiss li n-nies iwaqfu kejdu lek imma kemm inti antipatku. Għalfejn qed tagħmelek. Għalfejn qed tagħmelek. Ġan, ħanħidok lura fi żmien, ħamur lura għaż-żożija. Fis-sajf ta' qabel ma bdejt l-università, inti ddeċidejt li tippakkja u titlaq lejn l-Istati Uniti. X'kienet ir-reazzjoni tal-ġenituri meta pakkjajtu u kont se titlaq? Ara, m'għadu wiex daqshekk bi kbira, dak kien jaħdem barra minn Malta lura dejjem kien hemm dik isha l-passjoni li rrid nittravelja. U meta ddeċidejt li nagħmilha, ħadu gost biha l-biċċa tax-xogħol. Ovvjament ma kellix idea kemm ħandum eżattament jekk hux vera u se nieħu gost. Infisset, għax jiena żgħar tal-familja. Żgħar tal-familja. Ma kellhomx idea jekk verna x'ankun kapaċi nagħmel kollox jiena, però inexxiet. La darba ġejt lura bdejt l-università u reġgħet ġietek opportunità biex titlaq, le? Eżatti, għax dejjem nara kif nista' insifer, allura niftakarni li rajt li kien hemm opportunità biex nagħmel ġi semesters l-Amerika. Propjament kien tista' tkun il-Kanada, l-Amerika jew l-Awstralja. U għalfej għażilt l-Amerika? Għax dak iż-żmien kont għadni fissat fuq, well, ħanpoġġu għalura. Meta fi żmien li konna naraw Beverly Hills 90210, dak iż-żmien kont iffissat fuq Brenda. U Brenda kienet ġejja minn Minneapolis u nsertat li din is-semester kellu jkun l-Amerika fl-istess post minn fejn ġejja hi. U fir-realtà l-post fejn mort kien simili għal dak li kien jidher fis-serje jew le? Ifhem fis-serje kien iktar jidher California l-post li kollu xemx, eċetera, eċetera. Minneapolis huwa aktar post kisaħ ħafna. Kisaħ ħafna. Esperjenza jtix-xitwa hemm. Esperjenzajt naħseb l-ewwel l-iktar xitwa kiesħa li qatt kellna. Infatti kien hemm lake l-iskola, se tmur ice skating jew ice fishing. Però atmosfera kompletament differenti milli nafu hawn Malta. Interessanti l-fatt ovvjament esperjenzi bħal daw tikber ħafna minnhom mhux vera. Però ma kienx l-unika esperjenza tiegħek li tgħix barra minn Malta hux. Le. Apparti minn hekk kont naħdem ukoll ġo camp bħala counselor. Dak kien sajf New Jersey u konnu ħossib l-Arts and Crafts. Umbagħad ħdimt fuq Cruise Liner, Cruise Liner ta' Disney,
Kienet esperienza kompletament mbagħad differenti. Hemmhekk tista' timmaġina tfal li jkunu daqshekk passjonanti fuq il-fatt li qegħdin fuq Kruża Disney. Min jaf għajnejhom kif kienu għajnejhom jixelu jaraw il-Mickey, eċetera, eċetera. Jippretendu li inti taf kollox, ovvjament ittara kif ħadd Benji għax ma jkollokx idea. Wis probabbli jkun infurmat taf iktar minnek fuq il-karattri. Ovvjament. U kont minn għalija li ħanerġgħu mmur naħdem fuq Cruise Liner ma' minn flok u mbagħad spiċċaj Dubai. Nitkellmu naqa fil-preżent, qegħdin nitkellmu dwar it-tfal missier le għandi. Missier ta' tliet tfal, għandi tifel Ġad għandu 8 snin, għandi tifla Eva għandha 6 snin u għandi tifla oħra ta' 3 snin, Lana. Kollha fotokopi tiegħek jew kellem xi ħadd minnhom li jispekk iktar? Naħseb tan-nofs iktar l-iktar waħda li naħseb li tixbaħni bħala wiġġ u naħseb ukoll tħobb tikkummedja. Eva li nsejt għandt l-ispiżjar? Eżatt. Nirrakkuntawhom naqa l-istorja kif ġrat. Għax kif irrakkontajta jien tistama aggressiva wisq. Mela. Insejt għandt l-ispiżjar. Dak bażikament konna fuq Cruise Liner u kien hemm it-tifel li kien ma jiflaħx. Dak iż-żmien kellna ġiex titfal. Kif, eżatt, mal-mara u konna mal-ħbieb, eżatt. U niftakar konna wasalna għateni u għadni sammurru għant spizzerija. Wasalna msomma għant l-spizzerija u kienet spizzerija li titħol minnaħa u toħroġ minn oħra. Tħalt bil-pushchairs, strajt li kelli nixtri, imma kelli wieħed ġol pushchair u l-oħra fidejja. Li għamilt bat il-ġad, rixt miegħu, bdejt miexi, l-tqajt ma' sħabi, bdejna nitkellmu f'daqqa waħda niftakar l-leva ħallejta. Kemm għaddaħin iġieri? Forsi għaddew 5 minuti, 6 minuti ma naħseb. Jisib temmek relax fil-pushchair. Niftakara ċara pushchair orange kienet temmek relax kienet. Imma dak il-ħin najat waħda. Nitlaq niġri kemm niflaħ. Nitħolant l-ispiżerija. L-ispiżerija. Eżatt, eżatt. Imma kienet temmek relax, temmek kienet. Flexis Fortify fih doża qawwija ta' kollagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarquċċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqla aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għandt l-ispiżjalisti prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Ġana wissu li għadda laqt 10 snin jew 11 sena miż-żewġ. 11 sena miż-żewġ. Il-mara tiegħek mhux Maltija? Le, il-mara tiegħi mis-sira Lebaniż u huma Belġjana u bħalissa jgħixu Belġjum. U l-tqajtu meta kont qed taħdem Dubai, le? Eżatt, konna naħdmu Dubai, kienna ħabiba in common. Ifhem, ġieli għaddi li ħsieb imma qatt ma mmaġinajt li ħan nispiċċaw f'relazzjoni. U li trabbi familja biex. Trabbi familja u li tiġi Malta li toġobha u li tissetilja għax dik hija ħaġa importanti. Id-data tal-anniversarju dejjem tiftakara wieħed minn dawk li. Niftakara għax dejjem la data Santa Maria. Arra jgħad posta mela ħdim tajek inti biex tkun. Le, mhux apposta, ħa ngħidlek għalfejn. Għax tant kemm ippjanaj neħmal għajr it-tieġ li 15th ħadd qisu ma jiżewġ on the 16th li kien il-ħadd. U imma ovvjament hija faċli lija biex niftakara bħala ġurnata. Kif ġiet il-ġurnata? Naf li meta ġejt biex tipproponi kien hemm pjan, però ma seħħx dak li kellek tipproponi, x'ġara eżatt? Ifhem mhux ħanitol ħafna dettall għax aħjar le, però ħanpoġġuha kif inhi. Dikinhar kelli l-ċurkat fil-but. L-ewwel pjan? L-ewwel pjan. Imma iddeċidejt li miex il-ġurnata ideali li nistaqsi. Li nistaqsi. Meta staqsejt darba mbagħad mill-ewwel qatt lek iva? Le, darba saqsejt. Darba saqsejt. Le fil-but kienu fil-but baqa, ma ġas ma tkellimx. Ġas bħal, ma da jkollok stage fright. Ma tkellimx. Ma tkellimx. Ma ċejn, ma tkellimx. Imma t-tini darba li ġietni il-ħeġġa li namela, konna din Dubai, ġo waħda mill-Emirates ta' Dubai, konna din holiday u dak iż-żmien il-mara tiegħi kienet tpejjeb u qalt li tista' ġibli kien filgħaxija, kienu xi l-10 l-10 u nofs, qalt li tista' ġibli l-pakket ta' sigaretti minn ġol kamra i kienet fuq sambet fir-ramel. U niftakara ċara mort u dak li nħassejt qatt naħseb illum hija l-ġurnata. Batt il-pakket ta' sigaretti, neħħejt il-lighter, qed tiċċurket u mort bil-pakket. X'intajtu? Jaf qalbek dak il-ħin bum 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 bum. Ovvja. U iktar bdiet ħabat meta qalt li inti bis-serjetà ma ġibtlix il-lighter. Le. Ok, fadaqbad il-pakket għax kull ma forsi kien hemm ġiex sigaretti għattar is-saħat armi u mmur sibu. U mbagħad qatt ok, now you have to act brave.
inżilt għal-kubte jottila, sometimes you have to look deeper. Will you marry me? U mill-law għal-għalt Iva? Għalt Iva u bkiet. Isma, ġan, għet nsemmu Dubai, kem dom tejx hemmhekk? 10 snin. Iġbri faxar snin żgur kellek mijiet ta' titjiriet. Kelli ħafna titjiriet, hija, infatt morna ġo postijiet interessanti ħafna li ovvjament thanks ma' minn kont naħdem ovvjament kelli l-opportunità li mhux sempliċement sifir tu dorna l-postijiet li ovvjament issir taf nies li llum il-ġurnata għadhom ħbib tiegħi, in-nies ta' Dubai li ġejna lura Malta lura għandek jisu t-tieni familja tiegħek. Mit-titjiriet kollha l-iktar titjira ta' taqteħ il-qalb, l-iktar waħda li kontanzjuż. L-imkienek. Ara, kena fly darba minnom minn Dubai għal New York u kellna nifqu fil-Lent Helsinki għax kienem persona li ma kienet ġeda fi stat tajjeb, kienet anzjana, ma tistax tuħun nifsew u kem bl-assistenza li jkollok mill-cockpit meta jitkellmu mal nista' jisfel biex jaraw eżattament kif il-persuna, iddeċidew li kienet tagħmel iktar sens li ninżlu biex ituwa l-kura li kien hemm bżonn. Ovvjament sakemm tasal in-nies sakemm tispjegalhom, għax ovvjament ċertu passiġġieri jgħidlek but I'm gonna lose my connection, nies li jridu jkunu jafu x'inhu jiġri, tikkalma l-kulħadd, iżomm il-kaptana aġġornati. So għandek ħafna jisu behind the scenes li forsi ċertu nies ma jarawx. Però ma nafx ġara minn din persuna, però aħna wassalniha. Wassaltu wasal punt fej ovvjament tista' tieħu iktar għajnuna. Vadlinna minuta biss, però jien għandi kurzita biex nitkellem dwar waħda naħseb l-opinjoni tiegħi mill-iktar xeni sensuali li għad kellek fil-karriera tiegħek. Fil-film Klikka, film kien ma' Valentina Rossi, kellek xena sensuali ħafna. Qabel il-premier, il-mara kienet taf se jiġri jew le? Ma kienx taf. Iġifieri il-mara fit-teatru fiċ-ċinema rat ix-xena l-ewwel darba. Eżatt, jara. U x'ġara mbagħad? Konna bil-qiegħda kienu jiena il-mara tiegħi Valentina u l-boyfriend tagħha u ħabib tiegħi kien għad hawnhekk bil-qiegħda mal-mara tiegħu u kien jaf ovvjament lilu għadlu. Lill-mara m'hekkx. Lilu ma tilix le. Għax għad forsi dak il-ħin jien naf tmur tixtri l-popcorn. U ma tarahiex. U ma tarahiex imma kien il-ħabib tiegħi kien qed lest bl-iPhone jiġifieri biex jiffilmja. Biex jara r-reazzjoni. Biex jara r-reazzjoni. U ma qalet xejn imma qalet ħafna x'lajt daqqa hekk ta' minkeb u kienet next time you tell me. U mbagħad kemm damet ma tippreparalek x'il-breakfast wara ġveri. U le, like ta' dak il-ħin stess, like ifhem. Qatt ma kelli xena oħra simili, ħanpoġġuha kif inhi. Imma jekk tiġi darba. Imma jekk tiġi ħanajda. Ħatejdilha. Ġan, grazzi ħafna talli ġejt tiltaqa' miegħi llejla l-kumplament tas-serata tajba ftit regali żgħar sabiex nuri l-apprezzament talli ġejt tiltaqa' miegħi llejla fil-fatt grazzi għal Valda Pastels għalik għandna numru ta' prodotti Valda, ideja li ħafna l-meta tuża ovvjament il-vuċi żgur li ħajkunu prodotti utli għalik kif ukoll għalik u għall-familja tiegħek grazzi għal fjor di vita għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' ġobon ċipriot u Grik ħalumi kif ukoll feta cheese. Grazzi ħafna l-kumplament tas-serata. Grazzi inti. Lilkom it-telespettaturi ħeġġeġkom sabiex teqgħu hemmhekk għax minn hawn ftit ieħor.